L-eks Ministru Austin Gatt irtira l-allegazzjoni li l-Ministri Everest Bartolo, Manuel Malija u l-Avukat David Farrugia Sacco rridu jagħmlulu frame-up. Dan brabta ma' konferenza tal-aħbarijiet qabel elezzjoni ġenerali li t-tema tagħha kien l-iskandlu taż-żejt. Austin Gatt kien irreaġixxa bl-akkuża ta' frame-up f'konferenza tal-aħbarijiet min-naħa tiegħu li għaliha kien ħammijaw lill-eks Segretarju Ġenerali Paul Borch-Olivier. Fiha kien qal li Everest Bartolo rid jagħmillu frame-up għax email fejn issemma hu bejn George Farrugia u l-kumpanija li tinnegozja ż-żejt kienet fuq il-Facebook tiegħu. Sansitra allega li kienet manipulata. Minaħa l-oħra Farrugia Sacco u Malija kienu akkużati li kienu parti mill-frame-up għaliex kienu l-avukati tal-aħwa Farrugia, meta huma kienu għamlu xogħol fuq każi oħra. Kien dan li wassal biex għamlu kriminali u fil-qorti issa Austin Gatt iddikjara li ma kien veru xejn li ried jagħmlulu frame-up. Qal bla riserva li ma kellu ebda ħsieb li jtellef jew inaqqas il-ġieħ ta' Manuel Malija, Everest Bartolo u David Farrugia Sacco u jiddispjaċih jekk dan id-diskors tiegħu inftiem f'dan is-sens. Permezz tal-avukat Stefan Zrinzot-Soppardi, l-esponenti tal-Partit Laburista qalu li huma sodisfatti b'din id-dikjarazzjoni u għalhekk ingħalqu l-proċeduri legali li fetħu kontrih.